Cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Iqaf Mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġedded u ħares kull ma joġob lilek f'dawk illi bġieħ tagħhom jarfuk bħala l-ħalliq u l-mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, miegħek jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien, oraklu tal-Mulej, jiena inkun Alla ta' tribijiet kollha ta' Iżrael u huma jkunu il-poplu tiegħi. Dan jgħid il-Mulej, il-poplu li ħeles mis-sejf sab ħnina fid-deżert. Iżrael terraq lejn il-mistrieħ tiegħu. Mill-bogħod il-Mulej derlu. Bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewwa tiegħi irfajt għalik. Jien nerġa' nwaqfek fuq riġlejk, o xebba ta' Iżrael, u inti tieqaf. Terġa' tiżejjen bit-tnabar tiegħek u toħroġ tisfen fer-rieħa. Terġa' tħawwel id-dwieli fuq il-muntanja tas-Samarija. Il-bdiewa tiegħek iħawlu u jiġbru l-ewwel frott. Għax jasal jum meta fuq il-muntanja ta' Efraim l-assisa jgħidu u jgħidu. Qumu, ejjew nitilgħu Sion għand il-Mulej Alla tagħna. Għax dan jgħid il-Mulej, għannu bil-ferħ għal Ġakob, selmu lill-ewlieni fost il-ġnus. Xandru, faħru u niedu, il-Mulej salva il-poplu tiegħu il-fdal ta' Iżrael. Il-kelma tal-Mulej, roddu ħar lill-Alla. Il-Mulej ħarisna kif ra ħares il-merħla tiegħu. Il-Mulej ħarisna kif ra ħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-Mulej, xandruha il-bogħod fil-Gżejjer u għajdu. Dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif ra ħares il-merħla tiegħu
Flimkien, il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda lil Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu. Għad jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba t-tieba tal-mulej. Flimkien, il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Jifirħu iġbejbiet bisfin, jifirħu iż-żgħażagħ u x-xjuħ. Jiena nbiddel il-vistru tagħhom fena. Infarraġhom u nferraħhom wara l-hemm tagħhom. Flimkien, il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Profeta kbir għan fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu ħareġ minn hemm u telaq lejn Tiru Sidon u ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tgħajjed u tgħid: Ħenna lija mulej bin David, binti għandha fija xitan u madura ħafna. Iżda hu ma weġibix kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh u jgħidulu: Eħles minna għax ġejja tgħajjed warajna. Imma hu qalilhom: Ma ġejtx mibgħut ħlief għan-naċ li ndilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda hi resqet inxteħtet qudiemu u qaltlu: Ejn mulej. U weġiba: Mhux sewwa tieħu l-ħobż tal-uliet u tixħtu lill-ġriewi. Ekku mulej qaltlu, iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidinhom. Imbagħad wieġeb Ġesu qalilha: Mara, il-fidi tiegħek hija kbira, ħajsirlek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħafna drabi l-ħajja tqiegħdna quddiem mistoqsija diffiċli. Fejn huwa Alla? Quddiem it-tbatija. Fejn huwa Alla fil-ħajja ta' min għaddej minn ħafna sofferenza. Nitlob u Alla ma jweġibnix. Nibki u donnu Alla ittarrax għalija. Nitlob għal uliedi, nitlob għal minnu marit, nitlob għal familja tiegħi u xorta waħda qisu kollox jibqa' l-istess. F'dawk il-momenti il-periklu mhuwiex biss it-tbatija imma illi naqtaw qalbna. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna llum jurina mara illi għaddiet minn din l-esperjenza. Għal-mument Ġesu jidher li kien qed jinjora, jibqa' sieket. Imma hi ma titlaqx, ma taqtax qalba, tibqa' hemm, tibqa' temmen, tibqa' tħabbat fuq il-bieb tal-qalb ta' Ġesu. Il-mara Kananija ma kellix drittijiet, ma kienx tagħmel parti mill-poplu l-magħżul, imma kellha ħaġa importanti illi fetħet beraħ għaliha il-qalb ta' Ġesu, il-fidi kbira tagħha. Il-mara ma titlobx għalija nnifisha, talbitu lil Ġesu għall-binta. U hawnhekk naraw kemm hija kbira il-qawwa tal-imħabba, l-imħabba ta' tagħmilha kapaċi taċċetta anki iskiet ta' Ġesu mingħajr ma titlef it-tama. U kemm għandna x'nitalmu aħna kull wieħed u waħda minna minn din il-mara Kananija. Aħna mingħand Alla ħafna drabi nippretendu it-tweġibiet immedjati. Ngħixu f'dinja fejn kollox isir malajr. U kultant aħna nixtiequ illi Alla jaħdem bl-istess pass tagħna. Imma Alla għandu l-pass tiegħu, Alla għandu il-ħin tiegħu. Xi drabi dan iskiet ta' Alla talb tagħna jista' jkun sfida biex aħna nikbru fil-fidi tagħna.
Meta fl-aħħar Ġesu jgħidilha mara il-fidi tiegħek kbira ħajkullek kif tixtieq, qed jgħid lili u qed jgħid lilek ukoll Ġesu llum taqtax qalbek, kompli jemmen, kompli jafda fija. Forsi huwa fatt li ħafna minna naddu minn momenti ta' nixfa spiritwali, forsi hawn min ilu ma jitlob għal snin twal. Forsi ilek titlob għal iben illi tbiet mill-fidi. Forsi ilek titlob min jaf kemm għal żwieġ illi qed jitfarrak. Forsi ilek titlob min jaf kemm għal marda illi ma tfieqx. Għal paċi fil-qalb illi m'hemmx li tasal. Il-Vanġelu ma jwedniex illi Alla dejjem iwieġeb kif irridu aħna. Iżda jwiet xi ħaġa ferm ikbar illi Alla qatt ma jibqa' indifferenti quddiem qalb illi tafda fih. Allura nagħmlu l-qalb quddiem din il-kelma li qed jagħtina l-mulej illum qatt taqta' qalbek għaliex Alla qatt ma jaqta' qalbu minnek. It-talba tagħna kollha fiduċja titlaq quddiem Alla l-Missier permezz ta' Ibnu Ġesu li huwa dejjem ħaj biex jidħol għalina. Nitolbu għalhekk u ngħidulu ismana Missier bibnek l-Ażiż. Ismana Missier bibnek l-Ażiż. Għall-Knisja sabiex tkun sinjal ħaj ta' għaqda għall-popli kollha. Nitolbu ismana Missier bibnek l-Ażiż. Għal dawk li mhumiex insara sabiex il-prattika tal-virtujiet u x-xewqa tas-salvazzjoni jiftħulhom it-triq għal Kristu, is-Salvatur tal-bnedmin kollha. Nitolbu ismana Missier bibnek l-Ażiż. Għal dawk kollha li jinsabu mniktin biex isibu nies kapaċi jisimgħuhom, jifhmuhom u jsabruhom. Nitolbu ismana Missier bibnek l-Ażiż. Għalina sabiex induru lejn Alla mhux biss fil-bżonn, imma nitolbuh ukoll u rroddulu ħajr għal ġid kollu illi jsawwab fuqna. Nitolbu ismana Missier bibnek l-Ażiż. Mulej Alla tagħna għatina dejjem l-għajnuna tiegħek biex insiru nixbħu lil-ibnek l-Ażiż, illi fih in-natura divina ingħaqdet man-natura tagħna l-bnedmin. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Buħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn dejk is-sakrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqassa kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u wilqa' s-sagrifiċċju li sejrin offrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbina inroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu Maltajja tal-Anġli u ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek.
Osanna fil-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smawiet. Għaddin tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Għaddi salek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex mir-rajħibati, ħal-ħobs, rat-il-ħajr, qasam tali disċipli tiegħu qal, ħudu kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu riben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, żdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom u miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ibqajn dejjem u lejl il-dawk illi tajjex bid-don tas-sema u kif qatt ma tieda tagħmilhom il-ġid, għatihom ukoll li jkun jistħaqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ci siamo. È iniziata l'avventura della Giornata Mondiale dei Bambini. Flimkien ma' ħafna tfal oħra niltaqgħu mal-Papa u jkollna esperjenza sa' knisja ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar maquda. Opportunità kbira u mhux ta' min titlifa. Ci siamo radunati per dare il calcio di inizio a un movimento di bambine e bambini che vogliono costruire un mondo di pace, un mondo che ha un futuro perché vogliamo prenderci cura dell'ambiente che ci circonda. Il motto di questa giornata mondiale dei bambini è una frase presa dalla Bibbia. Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Lo diciamo insieme? Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Dio è novità. Sempre il Signore ci dà la novità. Cari bambini, andiamo avanti e abbiamo gioia. La gioia è salute per l'anima.
Gesù ha detto che vi vuole bene. Gesù vi vuole bene. In voi bambini tutto parla di vita, di futuro e la Chiesa che è madre vi accoglie, vi accompagna con tenerezza e speranza. Bravi! Che Dio vi benedica! Che Dio vi benedica! Alla tana, sma talb tana, li sejna waqaf magħna, glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma talb tana, Ġesu li twilet għalina u li tkun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, risna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-wiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-ard. ħobs da kuljum atina llum, aħfirna dnubitna bħalma nafru minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-ard. ħobs da kuljum atina llum, aħfirna dnubitna bħalma nafru minnu ħati għalina, u la daħani fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa
Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għalik ismat talbtana, Ġesu tulet għalina li dikum li bħanna. O Ġesu tijaj għafrina d-nubitna ħarisna minn nar tal-infern, full ġenna l-erweħ kolla l-aktar dawk jandom zon tal-ħnina tijek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tiret misteru minn tal-glorja, meta sidna Ġesu Kristu, bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-semek da fl-art. Ħobżna kull-jum atina l-lum, għafrina d-dubitna bħalma nafru l-minuħa tijalina. U la daħalni fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik ismat talbtana, Ġesu tulet għalina li tikum li bħanna. O Ġesu tijaj, għafrirna d-nubitna ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla l-aktar dawk jandom zon tal-ħnina tijek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw ir-raba misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu l-ġisem. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna kull-jum atina l-lum, aħfirna d-dubitna bħalma nafru l-minuħa tijalina. Wala daħalni fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej imbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birginti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birginti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birginti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birginti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birginti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birginti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birginti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birginti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu turet għalina u li tikom li dem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' tnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw il-ħames misteru minn tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna kuljum atina llum, maħfirna d-dubietna bħalma naf kull minnu ħati għalina. U la daħanix fit-tiġrib iżda l-Islam id-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu turet għalina li tikum li dem bħalna, o Ġesu tiegħi jaħfirna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Snim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa tama tagħna, snim għalik. Lilek inajtu, għax aħna turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan ir-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija.
skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid int kif issemek da fl-art. ħobżna kuljum għatina l-lum, maħfirna d-dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. U la daħanix fit-tiġrib iżda l-islam id-denja. Slima rik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missir u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu bissew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulejjen mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu il-qattal tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om l-iżjed safja. Itlob għalina. Om l-iżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorium. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodum. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatirinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin medwejaqt issa u ngawdu l ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Snim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-kalla f'dalek il-libnu fik Marija għedet il-fiduċa tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
nitolbu u Alla li b'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u fil-qaddisin kollha tiegħu.